F'diskors parlamentari li mmarka l-ewwel mitjum ta' din l-14 leġislatura, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li dan il-Gvern irid jaħdem aktar minn qatt qabel biex ikompli jkabbar l-ekonomija ta' pajjiżna. Dr. Abela qal dan hekk kif irrimarka dwar is-sitwazzjonijiet tal-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna li kkaratterizzaw ħafna mill-ħidma tal-Gvern f'dawn l-ewwel ġimgħat tal-leġislatura. Sostna li l-għajnuna lin-nies tibqa' garanzija biss jekk jibqa' jkollna ekonomija b'saħħitha u li trendi. M'għandniex ngħidu l-pandemija fuq naħa l-gwerra fuq in-naħa l-oħra, żewġ rajiet goffi kbar illi iħallu il-marka u l-effetti negattivi tagħhom. Momenti li żgur irridu naħdmu aktar minn qatt qabel biex inkabru l-ekonomija tagħna għaliex huwa b'dak it-tkabbir ekonomiku biss li nistgħu nibqgħu nkomplu ngħinu bis-saħħa lin-nies kif qed nagħmlu llum. Il-Prim Ministru sostna li dan kien wieħed mill-prinċipji li gwida l-ħidma tal-Gvern li permezz tagħha l-art taż-żonqor f'Bormla se tingħata lura lin-nies. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għal vot kontra tal-Oppożizzjoni li jkompli juri inkonsistenza fit-twettiq tal-politika tagħha. Ħlief jgħidu tqatta l-kuntratt ixħed lil dak l-investitur il-barra u mela l-affarijiet, Sur President, jimxu hekk. U jridu tiddeċiedi l-Oppożizzjoni jew għandna pajjiż aħna illi huwa impernjat madwar ir-rule of law, is-saltna ta' dritt, fejn il-kuntratt huwa l-liġi tal-partijiet. Jew għandna pajjiż illi meta jiftillu l-Gvern iqatta l-obbligi kontrattwali illi huwa marbut bihom u jixħet l-investituri li jidhirlu hu il-barra. Fid-dawl ta' relokazzjoni tal-American University of Malta fi Smart City, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern se jesiġi li l-obbligi kontrattwali jiġu onorati. Madankollu rimarka kif din il-ħidma sfiqa mill-Gvern hija għal kollox differenti minn dik tal-Oppożizzjoni li fuq materja politika ma tax fejn qiegħed magħha u lanqas hi magħha nfisha. Ara, Sur President, xrajna qudiemna f'din l-aħħar ġimgħa leġislatura li reġgħet bdiet bil-konfużjonijiet tal-Oppożizzjoni. Oppożizzjoni li ma tafx mhux biss fejn qiegħed magħha, immi ma tafx fejn qiegħda magħha infusa. Dr. Abela temm jgħid li l-kelma tiegħu mal-poplu Gvern Laburista baqa' jżomma u hekk se jibqa' jagħmel. Tajt kelma lill-poplu tagħna li fl-ewwel mitjum inkunu qegħdin nagħmlu dan. U hawn qegħdin illum. Tajt kelma wkoll lill-poplu illi fl-ewwel mitjum se nkunu qegħdin nemendaw il-liġijiet tal-IVF u llum nieħdu l-vot finali dwarhom biex aktar persuni ikunu jistgħu jsiru ġenituri. Jgħidu, Sur President, li l-ġurnata minn filgħodu turik. Aħna qed nuru fl-ewwel ġimgħat ta' dan il-mandat ġdid li magħna se tibqgħu tkunu tafu fejn qegħdin.